wissa l-logħba lesta bdiet tiddaħħal fl-iskejjel Maltin. Il-Money Monster app hija tajba ħafna, hija mirata tfal tal-primarja, allura bdejnija bħala pilot project mal-kulleġġ San Nikola, fejn qatt taqallima flimkien mal-klassi tagħhom ħadu sem f'din l-app. Il-Money Monster tista' tintlab kemm fit-tablet fil-klassi, kif ukoll fil-PC u l-laptop anki d-dar. Feedback li ħadna mill-għalliema kienet pozittiva ħafna. Fost il-feedback ħadna li l-studenti ta' din l-età ħobbu jilabu ħafna. It-teknoloġija hija xi ħaġa li għalihom twieldu fiha, allura mhix diffiċli daqshekk biex jitalmu jilabu l-app. U bdew jilabu u jitalmu. U meta wieħed qed jilab qed jieħu pjaċir u qed jitgħallem, ovvjament it-tagħlim ħajidħol iktar malajr f'moħħu. Aspett ieħor li kien pożittiv ħafna li din l-app tagħti ċans lill-istudenti jażlu combinations differenti. Huma jieħdu sem bħala il-Money Monster u jgħixu l-ħajja ta' kuljum u jaraw kif ħajjimaniġjaw il-flus. Issa jekk kien hemm 20 student fil-klassi, l-20 student għażlu combinations differenti skont il-prijoritajiet tagħhom f'dan il-qasam tal-flus. U meta kienu għadin jilabu, bdew jindunaw l-istudenti stess li mid-deċiżjonijiet li bdew jieħdu, bdew jindunaw jekk hux deċiżjoni aqlija, jekk setux ħadu deċiżjoni aħjar fej setgħu jimpruvjaw. Wara l-logħba l-istudenti kellhom diskussjoni mal-għalliema fej bdew jitkellmu fuq deċiżjonijiet li ħadu waqt il-logħba fuq l-maniġjar tal-flus. U bekk indunaw id-deċiżjonijiet tagħhom jekk inhux aqlin jew le. Allura t-tfal stess mill-esperjenza tagħhom bdew jitalmu, bdew jiddiskutu bejniethom dwar id-deċiżjonijiet li ħadu huma stess kemm kienu deċiżjonijiet aqlin jew inqas aqlin u x'setgħu jagħmlu aħjar. U dan huwa l-isbaħ tal-għalim mhux meta l-għalliema toqgħod bil-qiegħda tispjega lit-tfal tgħidilhom dikek u dik mhux hekk, imma t-tfal hawnhekk esperjenzaw il-logħba huma stess, ħarġu bid-deċiżjonijiet huma stess u mid-deċiżjonijiet li ħadu huma stess talmu x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. U dan it-tagħlim ovvjament ma tinsieħ qatt. I'm really grateful I got the opportunity to work on this project because I managed to learn a lot, not just programming wise, but I also learned a lot about financial capability and its importance and why it's a need to be taught, especially in Malta and other countries, because this is a concept which many people don't really think about until it's too late. Fil-fatt il-Money Monster app rajnija tajba li ħaniftħuha issa għal kulleġġi l-oħra kollha tal-iskejjel tal-istat u wkoll ħaniftħuha għall-iskejjel primarji tal-Knisja u dawk indipendenti.